Suq fam kisra, ħmieġ, abbandun u riħa ta' għeluq. Dan u dan li sibna ma' wiċċna malli rfisna f'Villa Guardamangia, l-unika residenza li kienet tgħix fiha r-Reġina Elisabetta II barra mir-Renju Unit flimkien mal-Prinċep Filip li kien stazzjonat Malta mar-Royal Navy. It-tlieta li għadda l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li l-Gvern xtara din il-villa li kienet tgħix fiha Elisabetta qabel ġiet inkurunata Reġina fl-1952. Hija kienet tgħix f'din il-villa flimkien ma' żewġa u wliedhom il-Prinċep Charles u l-Prinċipessa Anne. Heritage Malta ilha 3 snin li tefet għajnejha fuq din il-villa u bħalissa għaddejja b'diskussjonijiet mal-Kummissjoni Għolja Ingliża f'Malta u ma' nies qrib il-Buckingham Palace sabiex din il-ġawra arkitettonika terġa' tingħata s-sura li jxirqilha. Il-villa għandha 18 kamra, 2 shelters, stalel ta' żwiemel u ġnien kbir li fih ir-Reġina kienet qatta ħafna ħin il-bogħod mill-pressjoni tal-ħajja pubblika. L-uffiċjal tal-operazzjonijiet ta' Heritage Malta, Kenneth Gambin, tkellem dwar ir-restawr li hemm bżonn isir u l-aspett storiku tal-villa li sa Ġunju tas-sena l-oħra kienet qatt tgħix fiha Marika Paċ, qariba tal-familja Xkembri li minn għandhom inxtrat il-villa. L-ewwel qabel kollox hija villa tipika ta' villaġġatura ta' nofs is-seklu 18. Dak iż-żmien ċertu nies ta' klassi għolja kienu jibnu palazzi l barra mill-belt fejn ikunu jistgħu jmorru villaġġatura fix-xhur tas-sajf. Dan huwa waħda minnhom li hija tipika u għalhekk fil-fatt l-awtorità tal-ippjanar kienet skedat din il-proprjetà xi snin ilu għal valur storiku importanti tagħha. Barra minn hekk hemm valur miżjud għal din il-proprjetà partikolari peress li hawnhekk il-futura Reġina Elisabetta II għamlet madwar sentejn tgħix hawnhekk f'nofs is-seklu li għadda. Meta l-Prinċep Filip kien ikun duty hawnhekk mar-Royal Navy. Fil-villa qatt hemm bosta affarijiet li kienet tuża l-familja rjali bħal kuker u statwi tal-ġebel. Tapit li huwa maħsub li nġib mill-familja rjali bil-kuruna rjali meħjuta fuqu li ġib id-data tal-1939. Tħanna fil-kamra tas-sodda li kienet torqod fiha r-Reġina u għalkemm ma fihiex qamara huwa maħsub li kull kamra terġa' tiġi magħmra kif kienet tul is-snin li raqdet fiha. Fl-ambjenti iktar domestiċi bħal-kamra tas-sodda, kamra tal-ikel, eċetera, dawk jiġu rikreati bħala historic house għal kif kienet tużhom meta kienet toqgħod hawnhekk ir-Reġina. Fikma mar oħrajn iktar neutrali jiġi żviluppat l-argument l-esperjenza tal-iżvilupp ta' bejn Malta u l-familja rjali u Malta u l-Ingilterra tul is-sekli. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Heritage Malta Marja Kutajjar qal li x-xogħol mistenni jibda wara li jsir il-kuntratt. Esperjenza unika minħabba l-fatt li f'pajjiżna m'hawnx mużew tal-Ingliżi. Mhux qed ngħidu li se nagħmlu mużew tal-Ingliżi, imma li jkun hemm ċentru li fih tista' tara l-esperjenza kollha Ingliża ġewwa pajjiżna u mbagħad bil-added value li l-familja reali kienet residenti hawnhekk, allura dik tagħti esperjenza veru tajba. Intant l-akkwista din il-villa li mistennija tkun attrazzjoni ewlenija għat-turisti f'pajjiżna diġà ngħatat prominenza kbira fil-midja Ingliżi bl-Aġenzija tal-Aħbarijiet Sky News tfakkar il-perjodu li r-Reġina għexet f'Malta bħala wieħed mill-isbaħ żminijiet ta' ħajjitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.